Għattini darba nerġa' nagħtikom merħba u ngħidilkom l-għodwa tajba, nimmaġina li kontu magħna fil-ewwel sessjoni tal-lum id-9 ta' frar. Bdejna bil-taraw ix-xena tal-wasla ta' San Pawl f'Malta llum lejliet il-festa ta' San Pawl, fejn fl-ewwel sessjoni diġà tellajna l-ewwel polza bejn l-aħwa li għandhom ħutom imorru l-imsida u maxtaqu wkoll imorru l-imsida. Kenna 10 minn dawn l-applikanti, tellajna il-polza bejnietom ġew wara xulxin mill-ewwel sal-10, ċempilna l-ewwel erba' u l-ewwel erba' ikkonfermaw u għażlu li jibatu l-tfal tagħhom ġewwa l-imsida fejn hemm ħutom. Għalhekk issa kif diġà spjegajna kemm fiċ-ċirkularijiet li batnielkom u kif spjegajna wkoll fil-laqgħa li għamilna magħkom il-bieraħ, se ntellaw it-tieni polza. F'din it-tieni polza ħajjieħdu sehem it-tfal li xtaqu jmorru Birkirkara, it-tfal li xtaqu jmorru l-imsida, kollha kemm huma issa kemm dawk li kellhom ħutom hemmhekk u anke dawk li għandhom ħutom fi skejjel oħra ta' St. Francis sewwa. Dejjem qed jieħdu sehem f'din il-polza tal-lum tfal li għandhom ħutom fi skola ta' St. Francis. Ħansemmi min huma l-tfal li ħajjan jieħdu sehem f'din il-polza. Għandna 10 titfal, 10 applikanti u għandna 6 postijiet. Tajjeb, għalhekk imbagħad wara nċemplu lill-ewwel wieħed wara l-ieħor lill-ewwel 6 sakemm jimtlew dawn is-6 postijiet. Dawk li ma jeħdux post illum jibqgħu aħna nibqgħu nżommu rekord tagħhom biex jekk għalli jista' jkun hemm xi żvilupp u jkollna xi ħadd li jinħoloq xi post void, aħna nikkuntattjawhom u nofrulhom dak il-post void li ikonna. Tajjeb, sinden din nimxu mal-riżultat tal-polza li ħantellaw illum. F'din il-polza ħajjieħdu sehem dawn it-tfal: Alex Borġ, Adam Buġejja, Karwana Xwiereb Nikolas, Porsenna Leandro, Tonna Diaz, Zammit Alek Jurgen, Buzuttil Gabriel, Luka Paċ, Grishti Diaz Rey, Saliba Isaac u Likari Tiago. Tajjeb dawn huma l-10 titfal. Alright, għandna Luka Paċ li mussa jieħu sehem f'din il-polza għax iddeċida li ma jieħdu sehem, kienet deċiżjoni tal-ġenituri tiegħu. Issa ħantellaw il-polza bejn dawn l-10, nistgħu niftħu inħawdu l-kaxxa daqsxejn u nibdew intellaw u naqraw l-ismijiet ta' tfal. Ekku għandna l-ewwel wieħed, tistgħu taraw fuq l-iskrin ukoll huwa it-2579 għandna lil Zammit Alek Jurgen. But il-number 2 għandna l-2215 Tonna Diaz. It-tielet wieħed huwa it-2335 Saliba Isaac. But għandna it-2199 Grishti Dizraej. But għandna it-2240 Alex Borġ. Għandna it-2677 għandna lil Buġejja Adam. Bat għandna lil 2217 għandna lil Likari Tiago. Bat għandna lil 2540 Karwana Xwiereb Nikolas. Bat għandna lil 2683 għandna lil Buzuttil Gabriel. Bat għandna lil 907907 Porsenna Leandro. Dawk huma l-10 titfal, se nerġa' naqra r-riżultat.
Tajjeb, u mbagħad wara ngħaddu għat-telefonati. Mela, l-ewwel wieħed li ġie f'din il-polza huwa 2579 Zammit Alek Jurgen. Il-number 2 huwa 2215 Diaz Tonna. Il-number 3 huwa Isaac Saliba. Il-number 4 huwa Grishti Dizrae huwa 2199. Il-ħames wieħed huwa Alex Borch, il-2240. Tajjeb, dawk kienu l-ewwel ħamsa, issa ngħaddu għat-tieni ħamsa, u għandna l-ewwel wieħed huwa il-2677 Buġejja Adam. Il-number 7 Likari Tiago huwa il-2217. Il-number 8 huwa 2540 Karwana Xwireb Nikolas. Mbagħad il-number 9 huwa Buzuttil Gabriel li huwa il-2683 u mbagħad fl-10 post għandna lil 907 Porsenna Leonardo. Mela dawk huma l-10 titfal li ħadu sehem f'din il-polza. Għandna issa kif ġew wara xulxin f'din il-polza ħanibdew inċemplu lill-ewwel wieħed u naraw jikkonfermax li jibda jattendi l-iskola ta' San Ġwann ta' għal kindergarten, l-ewwel sena kindergarten ġewwa San Ġwann. Mela, kif kont ngħidilkom aħna dan il-proċess huwa twil u nibqgħu sejrin is-sena kollha. Minn hawn ftit ieħor nibdew intellaw anke l-polots tal-applikanti l-oħra, anke jibdew joħorġu ekku għandna s-Sinjura Zammit, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, inti tibgħat lil-Alek Jurgen ġewwa San Ġwann jew tixtieq tagħmel? San Ġwann, all right. Mela Zammit Alek Jurgen se jibda jattendi San Ġwann. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, Sinjura. Bye. Mela dak kien l-ewwel deċiżjoni, l-ewwel għażla ta' din għalhom. Infakkar li għandna daqsxejn delay bejn il-mument li aħna qed nagħmlu l-affarijiet ġewwa s-sala ġewwa l-Kurja l-Furjana, su sakemm jaslu l-konfidjar tagħkom ġewwa bl-internet. Għalhekk probabbli min imissu dejjem ħanċemplulu għandkom tkun tisimgħu tkun għadkom daqxej lura bil-Malti, sakemm jaslilkom it-trasmissjoni, biex tkunu preparati li tismaw nċemplulkom qabel dak li kunu għedin taraw intom fuq l-screens ta'kom tajjeb. Bħalissa għedin inkellmu l-mama ta' Diaz Tonna, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura, bonġu. Mela, għandek l-opportunità li tibat lil Diaz ġewwa San Ġwann tikkonferma. Nirringrazzjawk ta' Sinjura, grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek. Bonġu l-għadwa tajba. Tajjeb. Mela, Sinjura Tonna wkoll iddeċidiet li tibat li t-tifel tagħha ġewwa il-kindergarten ta' St. Francis ġewwa San Ġwann. Issa se nċemplu lil-number 3 lill-mama ta' Isaac Saliba. Tajjeb biex ukoll naraw jekk tiddeċidix li tibat li t-tifel tagħha ġewwa il-kindergarten ta' San Ġwann ta' St. Francis. Tajjeb, qegħdin propju bħalissa fuq il-linja, nistennew daqsxejn u mbagħad tkun tista' tagħtina d-deċiżjoni tagħha. Kif konna ngħidu l-ewwel dan huwa proċess li jdum għaddej għaliex bħalissa qed nilqgħu l-applikazzjonijiet oħra, qiegħda fuq il-linja. Hello, Sinjur, l-għodwa tajba, Sinjura. Il-mama ta' Isaac Saliba u xek. Tajjeb, mela, tixtieq li tibgħatu ġewwa St. Francis San Ġwann? Iva, all right, mela ħanikdbuh ġewwa St. Francis San Ġwann, tajjeb, Sinjura? Grazzi, Sinjura, grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek, il-ġurnata tajba. Thank you, bye-bye. Mela, hekk kellna t-tielet konferma tal-St. Francis San Ġwann għal daw is-sitt postijiet fejn tlieta minnhom issa diġà imtlew. Inkomplu nċemplu lil-min imissu, ħannaraw jikkonfermannix l-għażla tiegħu għal din l-offerta li għandna għal St. Francis ġewwa San Ġwann. Bħalissa din inċemplu lil-mama ta' Diaz Ray
Grixti, tajjeb, u ġiġa qiegħda fuq il-linja u tkun magħna biex tagħtina wkoll id-deċiżjoni tagħha. Hello, Mrs. Grixti? Hello, Mrs. Grixti? Hello. All right, bonġu, sir, bonġu, l-għodwa tajba. Mela, għal San Ġwann inti all right li tibatu San Ġwann. Ringrazzjak, sir. Thank you, bye-bye. Mela dak kien il-papa ta' Dizrej Grixti li wkoll iddeċidew li t-tifel tagħhom jibda jattendi l-ewwel sena kindergarten ġewwa San Ġwann ta' St. Francis sewwa. Issa ħanċemplu l-number 5 li huma il-ġenituri, probabbilment nibdew bil-inċemplu l-ewwel l-mamata Alex Borch, ta' Alex Borch biex naraw jekk tiddeċidix ukoll li tibatu ġewwa San Ġwann. Nfakkarkom li hemm daqsxejn delay bejn dak li qed nagħmlu aħna hawnhekk fis-sala sakemm jaslilkom id-dar permezz tal-internet għalhekk dawk li qegħdin inċemplu lkom għadkom ittisimgħu dak li kont inkun diġà għad jiena ftit minuti qabel tajjeb. Issa tinċemplu lill-mamata Alex Borch qiegħda fuq il-linja magħna u dalwaqt tagħtina wkoll it-tweġiba tagħha. Mela. Tiftafu wkoll dawk li m'għandniex post għalihom ukoll din is-sena se jieħdu sehem ukoll fil-polza ġenerali tajjeb. Fil-Kinder 1 għandna polza waħda, ma mhux pereżempju fil-livelli l-oħra ħafna drabi għandna żewġ polos, l-ewwel polza tal-parteċipazzjoni u l-oħra tal-għażla. Imma fil-Kinder 1 għandna polza waħda kif tafu intom jikkonkorru ħafna nies għal dħul fl-iskejjel tal-Knisja bejn subien u bniet ikon iktar minn 1000. All right, is-Sinjura Boha, good morning. Mela, għal Alex Borch, u xek, Sinjura? Iva, l-esta li tibatu St. Francis San Ġwann? Iva, tajjeb, Sinjura. Mela ħnikbuħ ġewwa St. Francis San Ġwann. Thank you tal-kooperazzjoni tiegħek. Thank you. Good day. Bye. Mela għandna il-ħames għażla, tajjeb. Għandna l-ħames għażla u issa imiss il-number 6 ħanċemplu lill-mama ta' Adam Buġejja. Kif kont ngħidilkom l-aħħar erba li ma jkollniex post għalihom ħajħdu sehem ukoll fil-polza għal dħul fl-ewwel sena kindergarten. Bejn subien u bniet normalment fil-Kinder 1 ikonna ħafna applikazzjonijiet. Jgħaddu l-1000 applikazzjoni u postijiet mhumiex numerużi kif ġiġa intom indunajtu anke l-fatt li qed nagħmlu din il-polza jindika li fil-Kinder 1 m'għandniex ħafna klassijiet u għalhekk m'għandniex ukoll ħafna postijiet x'nofru. Nixtiequ li kellna iktar imma dik hija s-sitwazzjoni. Però dak li jkun xorta jieħu ċ-ċans, xi ħadd irid jiġi quddiem u xi ħadd jiġi lura. Jekk ma naqtawx qalbna ma għaliex imbagħad is-sena d-dieħla tkunu tistgħu terġgħu tapplikaw. Ftakru li tridu terġgħu tapplikaw. M'hemm xejn awtomatiku minn sena għal sena. Sewwa, għadħul ta' sena ta' sentej oħra se jiġi, tridu terġgħu tapplikaw jekk idħulhom ikunu għadhom fl-iskola ta' St. Francis, terġgħu tapplikaw bil-kriterju tal-aħwa. All right, is-Sinjura qiegħda hawnhekk il-mamma ta' Adam Buġejja, il-papa. Hello, Mr. Buġejja? Il-papa, grazzi. L-għodwa tajba ser. Mela, xtajdinna, tibatu St. Francis San Ġwann, tajjeb. L-imsida mem, xorta nżommu l-lista jekk l-lista jkun jiġri xi ħadd jħassar, sintendi nimxu ma' riżultat tal-ewwel polza, imma dik is-sitwazzjoni. All right, thank you sir, thank you, mela, good day. Dak kien il-papa ta' Adam Buġejja u hekk imlejna wkoll is-sitt postijiet li għandna għal San Ġwann. Tajjeb, issa baqgħna l-erba' applikazzjonijiet l-oħra li nafu minn G7, is-7G ħanerġa' nirrepetihom, għandna l-Likari Tiago, il-8 għandna l-Karwana Xwiereb Nikolas, il-9 għandna l-Buzuttil Gabriel u t-10 għandna l-Porsenna Leonardo.
Tajjeb, għalhekk kien ħoloq xi post San Ġwann insejħu lil xi ħadd minnhom tajjeb u jieħdu wkoll sehem fit-tieni fil-polza li għandna tal-Kinder One. Ma baqali xejn aktar x'ngħidilkom li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, tal-paċenzja li ħadtu taqraw il-ċirkularijiet li battulna, li batnilkom, tal-laqa li għamilna l-bieraħ, tal-li kontu magħna dolodu. Nirringrazzja t-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-iskel tal-Knisja, nirringrazzja wkoll it-tim ta' Father Stefan u l-bqija dawk persuni fil-Kurja u fl-Uffiċċju tas-Segretarja tal-Edukazzjoni Nisranija li għatuna s-sapport tagħhom. Nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel li dejjem naħdmu magħhom u dejjem jagħtuna s-sapport tagħhom. Nawguralkom minn qalbi ġurnata tajba u jalla jkollkom vaganza sabiħa u festa kbira ta' San Pawl. Il-ġurnata tajba.